L-elezzjoni presidenzjali tintrabaħ minn min jirnexxielu jikseb il-maġġoranza tal-eletturi li formalment jaħtru l-President meta jitlaq għall-kulleġġ tal-eletturi. Fuq moħħ il-kandidati Hillary Clinton u Donald Trump hemm in-numru 270 li jiddikjara min se jkun qed imexxi l-Amerika għal 4 snin. Tul is-snin, ir-rebbieħ mill-appoġġ popolari ġenerali mhux dejjem wassal biex dan isib ruħu fl-Oval Office, għalhekk teżisti battalja qalila fi stati meqjusa bħala swing states. Il-swing states huma dawk l-istati li m'għandhomx tendenzi li jivvutaw lejn id-Demokratiċi u r-Repubblikani, u għalhekk jistgħu jkunu huma li jiddeċiedu l-eżitu tal-elezzjoni presidenzjali Amerikana. Uħud mill-aħħar sondaġġi li saru juru l-istati bħal Florida, Pennsylvania, Michigan u North Carolina huma meqjusa bħala l-swing states. Stat bħal Florida li ġor 129 elettur jista' jkun vitali kemm għal Clinton u kif ukoll għal Trump. L-istorja wriet li fl-aħħar 5 elezzjonijiet li saru, Florida dejjem għażlet il-kandidat li mbagħad sab ruħu fil-White House. U għalhekk il-kampanji rispettivi użaw ħafna mir-riżorsi tagħhom fuq dan l-istat li flimkien ma' swing states oħra mistennija jiddeċiedu fejn se tmur l-elezzjoni.